Din is-sena 64 miljun euro qegħdin jiġu investiti mill-Aġenzija Infrastruttura Malta f'aktar minn 14-il proġett sabiex jitranġaw it-toroq arterjali ta' pajjiżna. Apparti dan l-investiment din l-Aġenzija qiegħda tinvesti aktar minn 123 miljun euro sabiex din is-sena jiġu tranġati 290 triq residenzjali biex xogħol fuq 85 triq residenzjali tlestu fl-ewwel 8 xhur tas-sena. Investiment li qed isir sabiex tinżamm il-wegħda tal-Gvern li tranġaw it-toroq kollha ta' Malta f'7 snin b'investiment ta' 700 miljun euro. Dawn id-dettalji nataw mill-Ministru responsabbli mill-Infrastruttura Ian Borg li tar rendi kont tax-xogħol li wettqet Infrastruttura Malta fl-ewwel sena mit-twaqqif tagħha. Il-konferenza tal-aħbarijiet saret fi Triq Buqana, waħda mit-toroq li reġgħet inbniet mill-ġdid u twesset sabiex tnaqqas it-traffiku u jonqos id-dewmien għas-sewwieqa. Bħal din it-triq saru għad ta' proġetti oħra, Triq tal-Balal, Triq Ħalluqa, Triq Ħall-Qormi, Triq taċ-Ċawsli u Triq Reġjonali, triq li qabel ma saru x-xogħlijiet li fiha kien hemm medja ta' inċidenza ta' ħabta fil-ġimgħa, ħafna minnhom bnies isofru xi ġrieħi. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Infrastruttura Malta, Fredrika Zoppardi, fakkar ukoll fir-roundabout ġdida li nbniet fi Via Labor fin-Naxxar favur aktar sigurtà. Għalli se jsir proġett simili bejn Triq il-Kosta, Triq Sant'Andrija u t-toroq li jagħtu għal Pembroke, Highridge u l-Madliena sal-aħħar ta' din is-sena. Fostat ta' proġetti oħra mirati sabiex titjib is-sigurtà u jonqos it-traffiku, semma toroq li għaddejja ħidma ma taqta' xejn u li se tkompli fuqhom anke matul is-sena d-dieħla. Santa Lucia, it-tunnels ta' Santa Lucia, il-Marsa Junction li hemm anki hemmhekk għaddejjin b'ritmu tajjeb ħafna, imma anke wkoll Ħall-Qormi, Triq Luqa Ħall-Qormi ukoll hemmhekk għaddejjin b'xogħol estensiv u se jkun qegħdin intemmu dan il-proġett fix-xhur li ġejjin. Intant sal-aħħar ta' din is-sena, l-Aġenzija se tinvesti €1 miljun biex ikollna 6,700 siġra mħawla kemm fi spazji miftuħa kif ukoll matul it-toroq arterjali u żoni għar-rodi u pedonali. Il-Ministru Ian Borg sejjaħ din is-sena bħala storika fejn l-Aġenzija f'sena waħda biss wettqet dawn il-proġetti li mhumiex biss se tiroddu l-investiment lura fl-ekonomija tagħna, imma qegħdin jagħtuna lura ħafna ħin prezzjuż hekk kif issa dejjem qed ikollna aktar toroq effiċjenti. Ġifieri nistaqsi lin-nies jekk jarawx id-differenza fuq toroq bħal Buqana, bħal tal-Balal, ma' ċempil Malta Post ġewwa Ħall-Qormi, toroq bħal Via Ħalluqa ġewwa Santa Lucia u oħrajn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.